Nilqawkom eżi saħwa magħna llejla kif diġà għat il-merħla hawnhekk nixtieq l-ewwel nibda billi nirringrazzja lill pastor Gordon Manxell li bħal dejjem tina din l-opportunità u nixtieq li flimkien nistiednu lill-Ispirtu Santu qabel ma nibda nitkellem jiena ma rrid ngħid xejn minn tiegħi l-aħwa, ma rridx ngħid kelma minn tiegħi. Għax il-kelma tiegħi mhix ħateħliskom, il-kelma tiegħi mhix ħatinfidkom, il-kelma tiegħi mhix ħassalvakom, imma hija l-kelma tal-Ispirtu Santu minn ġewwa fina. Amen. Għalhekk nixtieqkom li tiftħu qalbkom onoraw il-preżenza tas-Sidna Ġesu Kristu f'dan il-post. Halleluja. Mulej qaddis, nitolbok Ġesu biex il-lejla mulej kif ħanitkellem fuq is-saltna tiegħek, fuq is-saltna ta' Alla. Ma jkunx biss paroli mulej, imma inti tiddemostraħħa f'dan il-post mulej Ġesu li s-saltna tiegħek verament tiġi taqammar f'kull wieħed u waħda minna Missir Qaddis. Is-saltna tiegħek timmanifesta f'dan il-post. Halleluja. Iva Spirtu Qaddis, ejja ftħinna qlubna mulej, trasformana Missier fl-immaġni ta' ibnek Ġesu Kristu għax għal dan qed ngħixu mulej Qaddis biex minn jum l-jum niġu trasformati fl-liben aziz tiegħek. Halleluja. F'isem Ġesu Kristu nitlob dan. Halleluja. Grazzi mulej Ġesu. L-aħwa kif smajtuni ngħid ħanitkellem fuq is-saltna ta' Alla. Però x'inhi din is-saltna ta' Alla? Fit-Testament il-Ġdid bil-Grik jagħtina definizzjoni tal-kelma tas-saltna ta' Alla li hija Bażileja. Bażileja tfisser irjali, renjanti, fondazzjoni ta' qawwa. Halleluja. Alla huwa Alla sovran. Alla huwa dak li jmexxi d-dinja kollha. U jixtieq li kull wieħed u waħda minna nkunu parteċipanti attivi biex inwasslu is-saltna ta' Alla f'din l-art. Amen. Grazzi mulej. Grazzi Ġesu. Però kif ħanirċivuha din is-saltna ta' Alla? Kif ħanirċivuha? L-ewwel li ma qalilna Ġesu f'Mark 10 vers 15, l-ewwel net rridu nirrealizzaw li s-saltna ta' Alla mhijiex is-saltna ta' din l-art. Mija spirtu. U l-mulej l-ewwel ħaġa li rrikjeda minna biex nidħlu fija f'Mark 11 vers 15 jgħidilna hekk li jekk ma nirċevuwiex bħal qalb ta' tfal ma nistawx nidħlu fija. Ma xi ġifieri kollok dil-qalb ta' tfal. Meta taħseb f'qalb ta' tfal, kif timmaġina, kif tiftakarkom meta kontu żgħar? Innoċenza, l-ewwel ħaġa li tiġi f'moħħna innoċenza. Li meta xi ħadd iwedek xi ħaġa fin-natural ta' tfal, mhux ħajdulek, mhux ħajiddubitaw. Imma dik il-kelma li inti tajthom huma ħajjemnuha u ħajirċevuha. L-istess huwa rrekjedut minna li meta l-mulej meta inti tisma' l-kelma tal-Missier tiddubitaħiex. Imma rċivija mal-ewwel, emmina u tirċivija. Amen. Però fid-dinja nsibu minn kollox. U nsibu tfal iva li jiddubitaw. Għaliex dik l-innoċenza sserqitilhom. Nsibu tfal li tiġà ġew iddiżappuntati minn xkunithom minn adulti, li tiġà ġew imweġġajn. U għalhekk ma jirċevux. Però dan neħduh magħna fis-saltna ta' Alla. Nikbru bihom dawn l-affarijiet. U meta nħarsu lejn Alla, nibdew nibżaw li ħajjiddiżappuntana bħal mamlu n-nies tad-dinja. Nibżaw li l-Evanġelju ta' Kristu huwa too good to be true. Imma huwa l-verità. Huwa l-verità l-aħwa.
Alla jgħidilna li jiena minix bniedem biex nikdeb. Halleluja. Jiena minix bniedem biex nikdeb. Tibqax tikkompara lill-Alla ma' missierek ta' din l-art. Kemm jekk kellek missier tajjeb u kemm jekk kien missier mhux daqshekk tajjeb u ddiżappuntak u weġġak. Ħadd ma jista' jilħaq il-kundizzjoni tal-imħabba tal-missier. Amen. Xi ħaġa oħra li jgħidilna l-mulej li l-kelma tiegħu hija iva u ammen. Meta inti qed taqra l-kelma ta' Alla u qiegħda tiġi rivelata lilek taħsib biex darbtejn fuqha. Il-moment li l-għadu jiġi attakka u jġiblek il-gideb u jgħidlek li mhux veru, iqaf u ftakar li Kristu jgħidlek il-kelma tiegħi hija sempliċi, hija iva u ammen. U wieqaf hemmhekk u hu awtorità f'isem Ġesu Kristu fuq dawk il-ħsibijiet. Għaliex Alla dak li jrid. Li x-xitan li hu jkun qed jiżra l-kelma tiegħu. U l-moment li tkun ħataqbad l-art biex timbet, jiġi l-ħallil biex jisraqa. Tagħtihx awtorità f'ħajtek f'isem Ġesu Kristu. Għaliex hija l-kelma ta' Amen, nagħtu glorja l-mulej. Għaliex hija l-kelma ta' Alla li tnaddaflek ħsibijietek mill-ħmieġ ta' din id-dinja. Hija l-kelma ta' Alla li ġib trasformazzjoni fik. Hija l-kelma ta' Alla li dawk il-biċċiet imkisrin minn qalbek tibda tpoġġihom biċċa f'biċċa għaliex fiha l-fejqan. Halleluja. Grazzi mulej qaddis. Iżajja 55 vers 11. Naqrahom malajr laħwa. Tistgħu tfittxuhom miegħi jekk tixtiequ. Hekk jiġri minn kelmti hija toħroġ minn fommi u ma terġax lura vojta, imma tagħmel dak kollu li joġob lili u ittemm dak li nkun batta tagħmel. Halleluja. F'dal post ħanissimgħu it-testimonjanza ta' Mikajas. Dak li għadna kif tlabna hawnhekk. Narawh isir għaliex il-kelma ta' Alla irri jsjajnija minn fomnu permezz ta' fomna u qed taħdem dan il-ħin tissa. Dan il-ħin issa stess. Il-kelma ta' Alla qed taħdem f'ħutna Noel u Donatella u dak kollu li u dawk l-aħwa kollha li għandhom bżonn. Meta l-kelma ta' Alla tiġi rilisjata minn fommu, mhix ħadd irritorna lura vojta. Meta inti tirrilisja l-kelma ta' Alla minn fommok, tiddubitax. Imma ftakar li mhix ħaterġa' tiġi lura vojta. Imma ħajseħ dak li inti irrilisjajt. Amen. Grazzi mulej Ġesu. Halleluja. Grazzi mulej qaddis. Qalb ta' tfal, hija dik il-qalb mingħajr ħsibijiet perversi. Hemm studji li jgħidulek li raġel jaħseb dal-ammont f'ġurnata fuq istess u mara taħseb dal-ammont mingħajr li t-twelid tal-ġdid il-bniedem jaħseb biss f'affarijiet perversi matul il-ġurnata. Huwa xogħol għadu. Hija l-perversjoni li meta waqgħet il-bniedem fid-dnub ċab. Adam u Eva fil-ġnien kienu jimxu arwenin u lanqas biss kienu jafu li huma arwenin. Lanqas biss kienu ewer tal-era tagħhom. Din hija l-indafa li Kristu qed jirrikjedi minna llejla. Jekk għadna b'daw ħsibijiet perversi, maħmuġin,
wan Kristu tana l-awtorità fuqhom biex nelbuhom u ma jkollhomx iżjed seħħ fina. U tu b'daw il-ħsibijiet ħadd ma jista' jara wiċċ Alla. Għax ftakru li Alla huwa qaddis. Alla huwa qaddis. Huwa safi, huwa pur. Jekk inti nsaf dit sitwazzjoni, iġri lejn id-dem ta' Kristu u jaħslek u jnatfek minn daw il-ħsibijiet. U daw il-ħsibijiet ma jkollhomx iżjed kontroll fuqek. Halleluja li ġdin, eżis irġiel u nisa mhijiex l-identità tagħna. Amen. Halleluja. Temminx li xitan, temnux meta jgħidlek int qatt ma tista' tellibhom. Din mhijiex l-identità tiegħek fi Kristu. L-identità tiegħek fi Kristu huwa li hu jgħidlek kun qaddis bħalma jiena hu qaddis. La'alla tirrikjedi minnek, hekk minnek Alla provda way, triq biex inti tkun hekk. Amen. Halleluja. Ma nillimitawx l-Ispirtu Santu ġewwa fina. Grazzi mulej qaddis. Ja qalb mingħajr erq. Ma tfittix li tqarraq b'ħaddieħor, li takkwista minn fuq ħaddieħor. Ma teħux bil-pjaċir bid-deni ta' ħaddieħor. Din il-qalb eżi saħwa mhijiex fin-natural tal-bniedem. Jien esperjenzajt l-ewwel darba l-innoċenza f'ħajti meta kelli 15-il sena u mhux meta kont tifla. Meta stwelidt mill-ġdid u taħajt ħajti lil Kristu. Kristu qala dik il-qalb u tani qalb tal-laħam. U hekk illum irid jagħmel magħna. Halleluja. Ġeremija 17 vers 9. Fuq kollox il-qalb tal-bniedem kollha erq u imħassra min jifhimha. Għalhekk tifhmu il-bżonn, in-neċessità li bniedem irid jitwielet mill-ġdid biex jidħol fis-saltna ta' Alla. Laqas jekk intajt inti tajjeb u li tajt li jintajt il-karità kollha, jintajt ġidi kollu il-foqra. Il-mulejja tirrikjedi minnek li tteħ qalbek. Jaqla dik il-qalb tal-ġebel u jitfa' qalb tal-laħam ġewwa fik. Qalb ġdida bħalma jgħidilna f'Eżekjel. Halleluja. Biex nitlu fis-saltna ta' Alla, irridu nindmu minn qalbna. Kif taf li bniedem nidem verament? Meta inti tindem, inti jiddispjaċik. U jiddispjaċik mhux bil-paroli biss. Imma jiddispjaċik bil-fatti. Meta bniedem jindem minn dak li jagħmel, jiddispjaċih u jagħmel kollox f'ħiltu li ma jerġax iwettaq dak li żball li jkun għamel. U din hija l-mentalità li jrid ikollna jekk verament irridu nindmu minn dnubietna. Ħares lejn dnubietek. Stkerħu. Għax jekk mhux ħatobot id-dnub bħalma jobodu Alla, qatt ma tista' tindem b'mod ġenwinament. U meta tindem b'mod ġenwinament, kun naf li l-mulej ħafirlek u imxi l-qoddim. Amen. Meta bniedem jindem, ibiddel il-femiet ta' moħħu. Jekk bniedem ikun sejjer din id-direzzjoni
Huwa jdur 360 degrees u jmur in-naħa l-oħra. U hekk jiġri fl-ispiritwal, meta bniedem jindem, u jkun sejjer fi triq tat-telfin li tieħu għall-eternità l-infern. Imma l-moment li hu jieqaf u jitlob il-maħfra ġenwina, dik it-triq Alla jbiddililu u jagħmel triq għalih li tieħdu għas-satna ta' smewwiet permezz ta' Ġesu Kristu. Amen. Halleluja, grazzi muli qaddis. Da kollu li qed ngħidu l-aħwa li konna qalb innoċenti li nitwildu mill-ġdid. Jagħtihulna Alla biss permezz ta' grazzja sopranaturali. Meta hu jitfa' fuqna l-Ispirtu Santu. Meta aħna nitwildu mill-ġdid. Ħadd minna u ġew ma hu kapaċi iwettaq da kollu li tkellimna. Imma jagħtihulna għax il-grazzja tiegħu taħdem fejn hemm id-dajjef. Il-grazzja tiegħu taħdem fejn hemm il-qalb niedma ġenwina. Halleluja. Meta nħarsu lejn is-satna ta' Alla, tajjeb li nagħmlu distinzjoni bejn is-satna ta' Alla u s-satna ta' smewwiet. X'jiġifieri? Is-satna ta' smewwiet hija post, hija location, hija l-ġenna. U għal-post meta jiena u inti mmutu bil-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu immorru. Is-saltna ta' Alla tibda taħdem minn ġewwa fik minn din id-dinja. Amen. Grazzi muli qaddis. Xi ħaġa oħra li l-mulej għalinna f'Mattew 6 vers 33. Fitxu l-ewwel is-saltna ta' Alla u dan kollu jingħatalkom. Amen. Huwa vers sabiħ. Però għandi problema bih. Li ħafna jersqu lejn is-saltna ta' Alla għall-aħħar 3 kelmiet. Dan kollu jingħatalkom. Għaliex iħarsu lejn is-saltna ta' Alla għall-affarijiet jridu jidħlu fiha, għall-affarijiet li jistgħu jakkwistaw. Jaħsbu biss fl-affarijiet li jistgħu jibbenefikaw minnhom, li jsiru sinjuri, li jsiru popolari minn fuq l-Evanġelju ta' Kristu, li jkollhom is-suċċess f'ħajjithom, li jkollhom il-barkiet ta' Alla. Tmorrux ix-xandru l-Evanġelju ta' Alla u tirrappreżentaw lil Kristu bħala Christmas Father. Da kollu jingħatalkom meta nġibu priorità l-ewwel lil Kristu f'ħajjitna. Morru xandru l-Evanġelju, però Kristu għalinna biex ngħidulhom li jekk xi ħadd irrid jimxi warajja, irrid jiġħad lilu nnifsu u jerfa' salibu. Amen. Dan huwa l-Evanġelju ta' Kristu ħaj. U tibżax mulejja fil-bżonnijiet tagħna l-koll. U jagħtina suċċessi għaliex le, jagħtina barkiet f'ħajjitna għaliex le. Imma l-moment li tneħħi għajnejk minn fuq Kristu u titfa' għajnejk fuq daw l-affarijiet. Dik hija l-attitudni żbaljata ta' ħafna Kristjani u għal xiex ikunu jridu jidħlu fis-saltna ta' Alla. Meta tagħmel hekk tkun qed tibni biss fuq ir-ramel u mhux fuq il-blat. U għalkemm jingħatalek għal staġun f'ħajtek, però kollox jittieħedlek.
għaliex ma jkunx Kristu li birkek bih. Jekk dik hija l-motiv ta' qalbek għaliex qed tfittex is-saltna ta' Alla. Grazzi mulej qaddis. Għaliex għandna npoġġu priorità u l-ewwel f'qalbna is-saltna ta' Alla. Għaliex għandna npoġġu l-ewwel lil Alla f'ħajjitna. Huwa faċli. Għaliex Alla poġġa lilek l-ewwel. Tgħidli kif taf. Kemm hawn minna hawnhekk li għandu l-ulied. Ollu jdejkom. Binniet u subien kemm hawn minna. Kemm hawn minna lesti noffru wieħed minnhom imqar. Il-libna lil-bintna nissagrifikaw għan-nies tad-dinja kollha għal 7 miljun preżent li hawn fuq wiċċ id-dinja. Twiġbunix mal-ewwel, qasbu fuqha. Qasbu fuqha. Immaġina xi ħadd jiġi jistaqsik u jgħidlek tpartat lil bintek ma' 7 biljuni nies. Jiena li. Fin-natural ħanitkellem. Preferi nara 7 biljuni jintilfu mill-binti, partata magħhom. U jienu nirrifletti fuq din. Xewqa minn ġafija tqum, ngħidlu mulej, nippreferi mmur jiena minn floka. Nippreferi mmur jien, ibgħat lili. U dak huwa l-Evanġelju. Dak huwa l-Evanġelju li jallek ħab lid-dinja li bat l-ibnu l-waħdini biex ħadd minna ma jintilef. Iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Amen. L-aħwa Kristu ma qatx isib, ifittex, jaħseb fuq xiex ħajitlef. Ma qallu pa, hawn jien, ibgħat lili għalihom. U l-missier bat il-libnu. Għaliex il-missier ra, Kristu ra fuq dak is-salib. Li għalkemm fin-natural Ġesu beża naraw fil-ġnien ta' Ġetsemani. Jibża, tant kemm beża li bl-agonija ħariġlu l-araq ta' demm. Fin-natural ma rridx jixrob minn dik it-tazza tal-korla ta' Alla li kien jistħoqilna bis-saħna. Bħalma kien jistħoqilhom nar Sodoma u Gomorra bħalma beda jispjega l-pastor. Dak in-nar aħna ħellisulna Kristu meta xorob il-korla ta' Alla. Għaliex bħalhom kien jistħoqilna n-nar l-aħwa. Forsi ma m'għamilniex perverżjoni li għamlu huma f'ħajjitna, imma għamilna dnubiet ukoll. U dnub f'għajnejn Alla huwa l-istess ta' kulħadd. Halleluja. Meta Kristu mar fuq is-salib ra oġġett wieħed. Meta Kristu kien fuq is-salib. Halleluja. Meta Kristu kien fuq is-salib, ra lilek, ra lili. Ra dik il-ġurnata li aħna ħammilu qudiemu. Ra xjaten joħorġu minn ġewwa fina u l-ħelsin jiġi jidħol fina u qal għal dik il-ġurnata għal Roberta jawertit li jien immut. Halleluja. Ra dik il-ġurnata fejn permezz tal-mewt tiegħu dak il-kanser ħajjixrinkja minn ġewwa l-ġisem tal-bniedem.
U qal huwa worth it l-immut għalih. Huwa worth it. Għax naf li dik il-ġurnata ħadd tiġi fejn ra lili u lilek. Itina dak kollu li kellna bżonn għal-ħelsien, għal-fejqan, għal-salvazzjoni tagħna. U qal huwa worth it. Halleluja, grazzi mulej Ġesu. Grazzi Mister Qaddis, ma nixfom mulej biex infaħruk u nadurawk ta' dak kollu li inti għamilt għalina Mister. Inti ħatlu ġieħ tagħna kollu fuq is-salib mulej Qaddis. Inti rajt lilna mulej ninħelsu u nfiq u nsalvaw, halleluja, u bqajt persisti sal-aħħar mulej Qaddis. Bqajt sfida dak lu ġieħ mulej Qaddis, halleluja, sal-aħħar nifsta ħajtek mulej. Sakemm ma tajt ruħek lura l-Missier. Grazzi l-Ispirtu tiegħek lura l-Missier. Halleluja, grazzi mulej Qaddis. U aħna nippersistu f'din id-dinja mulej biex nxandru l-ismek mulej. Anki jekk ngħaddu mill-uġieħ tagħna mulej, anki jekk ngħaddu mill-persekuzzjoni tagħna mulej Qaddis, anki jekk iħamġu isimna u jaqalaw il-lajjiet kollha fuqna, jaqalaw il-ħażen fuqna mulej Qaddis. Halleluja, ma dak li ngħaddu aħna f'din-dinja m'huwa xejn ikkumparat ma tbiċċir li kellek titbiċċer inti fuq dak is-salib. Grazzi mulej Qaddis, inti tina s-saħħa mulej. Grazzi mulej Qaddis. Il-viżjoni, il-pjan li Alla minn dejjem kellu f'din id-dinja huwa li d-dinja tkun riflessjoni tas-saltna tiegħu. Amen. Imma x-xitan saraq di riflessjoni minn idejn Adam u Eva għaliex tawh l-awtorità tawilu fuq is-salib Kristu wettaq il-pjan li Alla kellu sa mill-bidu tal-ħolqien tad-dinja li din l-art tkun ġenna tal-art palma hija l-ġenna fis-sema. Amen. Halleluja. U dan iseħħ meta s-saltna ta' Alla u r-rida ta' Alla isimgħuha sew iżid saħwa. Is-saltna ta' Alla u r-rida ta' Alla huma żewġ affarijiet li ma tistax tifridhom minn ma' xulxin. Is-saltna ta' Alla u r-rida ta' Alla immorru hand in hand fl-imkien. Insibuha fit-talba tal-Missirna. Missirna li inti fis-smawiet ikkun dak li trid inti kif is-sema hekk ukoll f'din l-art. Meta inti tfittex is-saltna ta' Alla, inti tkun qed tfittex ir-rieda ta' Alla f'din l-art. U meta inti qed tfittex u qed tagħmel ir-rieda ta' Alla f'din l-art, is-saltna ta' Alla qed timmanifesta minn ġewwa fik. Amen. Grazzi mulej Qaddis. Ma tistax toħroġ il-barra mir-rieda ta' Alla għal ħajtek u tippretendi li ħaġġib is-saltna f'din l-art. Għaliex huma żewġ affarijiet li jmorru ma' xulxin. Li jmorru biss fl-imkien. Huma żewġ affarijiet li ma tista' qatt tissaparhom. Halleluja. L-aħwa. Ġesu ma ġiex f'din id-dinja biex iġib reliġjon ġdida. Imma Ġesu ġie f'din id-dinja biex jestabilixxi saltna. U saltna hija governanza. Mela għalhekk aħna poplu irjali, aħna poplu renjanti ta' din il-governanza li ġab Kristu permezz tas-salib tiegħu.
tmorrux lura għal-mentalità tal-iskjaf, għal-mentalità tal-reliġjon. Tmurx lura tħares lejn Kristu bħala xi ħaġa ta' rutina, xi ħaġa ta' ritwal, għax dak mhuwiex il-pjan li Kristu ġab għal din id-dinja. Imma Alla jridek tiggverna miegħu fuq il-lemin ta' Alla fl-awtorità li jutak quddiem Alla, halleluja, dak il-ġustizzja li ġablek, dak ir-right standing mal-mulej. Grazzi mulej qaddis, halleluja, huwa tak pożizzjoni perfetta għalik biex tiggverna. Tħares lejn il-limiti tiegħek. Tħares lejn il-kapaċitajiet tiegħek. Imma ħares lejn dak il-pjan li Ġesu ġab għal din-dinja u imxi fil-governanza tiegħu bħalma hu sejjaħlek li tkun. Halleluja, grazzi mulej qaddis li aħna hawnhekk werrieta ta' din is-saltna, ta' din il-governanza. Grazzi mulej Ġesu. Halleluja, meta Ġesu kien mistoqsi lil Pilatu, minn Pilatu, għallu minti re? Ġesu ma qadx iddejjaq jgħidlu, għallu ċaru tont. Jiena re u s-saltna tiegħi mhijiex is-saltna ta' din id-dinja. Amen. Ġesu fuq din l-art x'qatt jagħmel? Iċ-ċentru tat-tagħlim ta' Ġesu meta kien jgħallem kien is-saltna ta' Alla. Kienet fuq is-saltna ta' Alla. Ħafna jaħsbu li Ġesu kien iwettaq mirakli u sinjali, kien jiftaħ l-għajnejn l-omja u dawn jaraw, kien iqajjem il-mejtin mill-imwiet u ħafna mirakli oħra biex japprova lill-Lut u l-Fariżej li hu kien il-Messija. Dan mhuwiex il-każ. Għaliex li kieku dan kien il-każ, Ġesu kien ifalli fih. Għal xiex? Għaliex għalkemm il-Fariżej u l-Lut raw daw il-mirakli u s-sinjali kollha, xorta ġew lejn Ġesu u qalulu urina s-sinjal, talbuh sinjal. Mela li kieku kien dan il-każ li Ġesu kien jagħmel hekk, kien ifalli fih. Però Ġesu ma ġiex f'din id-dinja biex jipprova li huwa l-Messija, imma ġie f'din id-dinja ħa fuqu ġisem ta' bniedem bħalu bħalek biex juri li bniedem fl-umanità tiegħu fil-ġisem għalkemm kien Alla wkoll, imma kellu l-ġisem bħalna li jillimitaħ. Però rrid jurina li bniedem fl-umanità tiegħu taħt il-qawwa tal-Ispirtu Santu x'jista' jagħmel bis-saltna ta' Alla ġewwa fih f'din id-dinja. Ġesu ġie biex jipprova lilek u lili li għalkemm aħna limitati fl-umanità tagħna, xorta waħda bħal Ġesu Kristu nistgħu nqajmu l-mejtin mill-imwiet, nistgħu niftħu għajnejn l-omja, nistgħu nġibu il-ħelsien u nwaqqgħu il-captives free. Halleluja! Grazzi mulej qaddis. Ftakar li Kristu ġie f'din id-dinja u rek is-saltna ta' Alla biex inti xandara u twettaqha fil-ħajja ta' ħaddieħor ukoll. Amen. Grazzi mulej Ġesu. Grazzi Mister Qaddis. Grazzi Ġesu Kristu. L-aħwa anki wara l-mewt tiegħu
Dawk l-40 ġurnata li Ġesu għamel hawnhekk wara l-mewt tiegħu, kompla jitkellem fuq is-saltna ta' Alla. Meta ta' il-missjoni li 12 l-apostlu u l-disċipli tiegħu u qalilhom morru fid-dinja kollha, għamdu f'ismi, keċċu x-xjaten, fejqu il-morda. Meta tnamlu s-sinjal u l-mirakli, hija demostrazzjoni li s-saltna ta' Alla waslet f'din l-art. Amen. Eżi taħwa. Is-saltna ta' Alla ma tkunx taf li waslet b'xi feeling sabiħ. Imma s-saltna ta' Alla inti tara, inti tismaħħa u inti tħossha wkoll. Għaliex inti tara l-ħelsien. Għaliex inti tibda tara l-fejqan. Dak kollu li kien jimxi fih Kristu f'din id-dinja, meta s-saltna ta' Alla tiġi fik u tinvadik, inti tibda tara dan kollu jseħħ kull fejn tmur int, għax inta tiġġor dik is-saltna, dik il-governanza ġewwa fik. Halleluja. Grazzi mule qaddis. Grazzi Ġesu. Grazzi Mister Qaddis. Halleluja, nfaħruk mule qaddis. Nfaħruk Ġesu Kristu. Halleluja, nfaħruk mule qaddis. Għaliex is-saltna tiegħek hija saltna reali. Mhijiex saltna ta' paroli. Meta tasal is-saltna tiegħek Kristu, kull xogħol tax-xitan f'ħajtek ikollha titlaq. Kull żerrija miżruwa mill-infern f'ħajtek ikollha titqaċċad. Għaliex is-saltna ta' Kristu itkeċċ il-barra, is-saltna ta' dlamijiet. Amen. Meta inti tagħti ħajtek lil Kristu u tagħmlu r-re tar-rejiet fuq qalbek, tagħmlu s-sit tas-sidien f'ħajtek, tagħmlu s-sultan tas-slaten f'kull pass li tieħu, f'kull deċiżjoni li tagħmel. Huwa jiġi u jaqla l-barra minn ġewwa fik il-prinċep ta' din id-dinja li huwa x-xitan. Ma jistgħux isaltnu tnejn f'daqqa. Saltna ma tistax tkun mifruda minna nfisha. Għal min ħaċċedi ħajtek il-lejla? Għal missier tal-gideb? Jew għal verità kompluta u ġiet tidher bħala persuna Ġesu Kristu? Liema sultan ħajsaltan illum fik? F'liema governanza ħatimxi? F'liema saltna ħatwettaq f'din l-art? Il-pjan ta' Kristu għal kull wieħed waħda minna hawnhekk huwa biex inkunu parteċipanti attivi li din is-saltna ta' Alla ma nħalluwix biss ġewwa fina, imma mmorru hemm barra, inxandruha u wettquha fil-ħajja ta' ħaddieħor, eżi saħwa. Dan huwa l-iskop ta' ħajjitna sakemm ma nitilqu minn din id-dinja. Qegħdin iwettquh jew qed ngħixu biex neżistu. Irċivejna din is-saltna għalina biss, irċivejna l-ħelsien għalina biss, irċivejna l-fejqan għalina biss, jew qed inxandruh u nagħtuh il-ħaddieħor. Nixtieq nagħti spazju ħin għall-Ispirtu Santu. Nixtieq li tqumu bil-wieqfa eżi saħwa. Grazzi mule qaddis. Halleluja. L-ewwel nett jekk inti taħseb u m'intix ċert jekk intix parti minn din is-saltna
L-ewwel ħaġa importanti hija s-salvazzjoni ta' ruħek. U għalli inti tkun parti mis-saltna ta' smewiet. Li inti tirċievi l-Ispirtu Santu, li inti titwilet mill-ġdid. U jekk inti dan illum u tgħid li m'iniex ċerta, oħroġ hawn barra ħa nitolbu għalik. Ħalli inti tirċievi dak li Kristu ġie jmut u jissallab għalik, is-salvazzjoni ta' ruħek. L-eternità fil-ġenna tgawdi l-glorja. Halleluja, jekk hija hawnhekk għall-ewwel darba. Oħroġ eżis saħwa. Oħorġu, halleluja, ħalli tirċievu din is-saltna daqshekk reali, daqshekk renjanti, mannifika, halleluja, majestic. Halleluja. Grazzi mule qaddis. Ejja u titronfa fuq l-iskorpjuni, tirfes fuq l-iskorpjun. Halleluja, mhux iktar ix-xitan jirfes fuq rasek, imma tkun inti bl-awtorità li għandek fi Kristu li tirfes fuqu. Halleluja. Grazzi mule Ġesu. Għalhekk għattin darba ħanerġa' nagħmel stedina. Mela nixtieq insellem il-YouTube viewers tagħna. Grazzi mule qaddis, nixtieq ngħid talba għalikom ukoll li qed tarawna, halleluja. Biex intkom li qed tarawna minn ġewwa djarkom flimkien maħuti li qed jaqblu miegħi fit-talb issa stess, is-saltna Talla m'għandix limitu. Is-saltna Talla bħalma ħadd invadi issa stess dal-post, hekk ħadd invadik minn ġewwa darek, inti wet tirċievi din il-kelma f'isem Ġesu Kristu. Mulej qaddis nitlob mulej għal kull minn sema din il-kelma mulej Ġesu. Halleluja, li inti tqajjem ġuħ u waċ fl-ispirtu tiegħek mulej qaddis. Li inti mulej qaddis tqajjem mulej dik li xi ħadd jixxennaq għas-saltna tiegħek mulej qaddis. Dak il-bniedem mulej qaddis li qed jgħidlek mhux iżjed dak li rrid jiena mulej qaddis, imma dak li inti trid ġewwa ħajti. Halleluja, ejja salta minn ġewwa fija. Ejja għamel ir-rieda tiegħek illum f'ħajtek. Halleluja, jekk int għandek din ix-xewqa f'ħajtek. Iftaħ qalbek lejn il-mulej u tingħatalek issa stess. Halleluja, inti ħatara s-saltna Talla tinvadi ġewwa darek. Dawk l-ispirti li għal snin ħakmu darek jitilqu issa stess f'isem Ġesu Kristu. Hekk kif is-saltna Talla tidħol mill-bib ta' darek. Halleluja. Grazzi mulej qaddis li d-dawr tiegħek mulej Ġesu jitfiku s-saltna ta' dlamijiet mulej qaddis. Yes Lord. Halleluja. Grazzi Jaħwa u nsellmulkom.